Is-sitwazzjoni fil-Libja, b'mod partikolari fi Tripli, tinkwetana kemm minħabba l-pożizzjoni ġeografika ta' Malta kif ukoll minħabba relazzjoni u rabtiet kulturali tagħna mal-pajjiż. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta t-tnejn wara nofsinhar laqa lill-Prim Ministru Libjan Fayez al-Sarraj f'Kastilja. Dr. Muscat qal li jqis lill-Libjani bħala ħbieb kbar jekk mhux familja u għaldaqstant qed isegwi mill-qrib dak li qed jiġri fil-Libja. Assigurah li f'Malta dejjem se jsib spalla tajnuna bit-tama li fil-Libja jerġa' jkun hemm il-paċi u l-prosperità. Lid-delegazzjoni Libjana l-Prim Ministru Joseph Muscat qalilha li din l-għajnuna mweda minnu hija obbligu ta' priorità fuq l-aġenda internazzjonali ta' Malta. Minatija u l-Prim Ministru Libjan Fayez al-Sarraj qal li qed iqis iż-żjara tiegħu f'Malta bħala opportunità importanti biex iwassal it-tħassib tiegħu dwar l-impatt negattiv li qed tħalli s-sitwazzjoni fi Tripli. Għal il-Prim Ministru Malti li qed iħares il-qudiem li jiddiskuti miegħu mezzi li bihom jistgħu jibdlu din is-sitwazzjoni f'pajjiżu u jaħdmu aktar flimkien. Intant aktar qabel il-Prim Ministru Libjan kien milquh fi Pjazza Kastilja f'ċerimonja simbolika bid-daq tal-Innu Malti fl-isfond. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.